Tard il-ġimgħa filgħaxija l-Prim Ministru Joseph Muscat indirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn tal-aħħar dettalji sa dak il-ħin dwar it-traċedja li seħħet fl-ibħra bejn Malta u Sqallija u dwar il-ħidma ta' salvataġġ li saret. It-traċedja żviluppata l-ħabta tal-erba' ta' wara nofsinhar tal-ġimgħa madwar 60 mil nawtiku il-barra mill-kosta ta' Lampedusa. Għalkemm kienet sejra fid-direzzjoni ta' Lampedusa dgħajsa deret f'diffikultà biex timmanuvra. Ftit ħew wara d-dgħajsa nqalbet bdew kollha fuqha spiċċaw fil-baħar kien l-ekwipaġġ Malti li ta' l-ewwel għajnuna billi tefa' ċatra ta' salvataġġ fil-baħar. Li kieku ma kinux il-Maltin illi tefgħu mal-ewwel life raft biex in-nies illi kienu fosthom trabi fuq il-dgħajsa li nqalbet ikunu jistgħu jiġu rescued, kieku kienu jmutu pratikament kien jmut kulħadd. Ġifieri l-lejla in-nies tal-Forzi Armati huma eroj ta' pajjiżna u eroj tal-Ewropa fil-fema tiegħi. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma li l-P61 tella ta' bord 150 immigrant ftit wara ingħaqdet fl-operazzjoni Patrol Boat Taljana grazzi għal ftehim illi hemm bejn il-Gvern Malti u dak Taljan. Mill-lat politiku kif qedtilkom il-lejla kelli konversazzjoni għadna kif spiċċajna issa mal-Prim Ministru Letta. Il-Prim Ministru Letta u jien tkellimna dwar il-bżonn ta' azzjoni issa. Issa mhux kwestjoni ta' wake-up call l-Ewropa. Din mhijiex wake-up call. Intant il-Prim Ministru Muscat saħaq li l-Gvern Malti se jkun jibes ħafna mal-politiċi Ewropej. Din l-ixxu ħadd tqajjem fuq l-aġenda tal-Kunsill Ewropew tal-limis li ħajintaqa' ftit tal-ġimgħat oħra. Jien min-naħa tiegħi l-pożizzjoni tiegħi u tal-Gvern tiegħi hija ċarissima. Tajjeb li titqajjem fil-Kunsill Ewropew, tajjeb li jkun hemm diskussjoni, bid-diskussjoni biss maħniex ħanas. Pajjiżna ser jibqa' sotu jekk hemm bżonn qiebes mhux mal-imsieken li jridu jagħmlu vjaġġ diffiċli iżda mal-politiċi. Temm jgħid il-Prim Ministru Joseph Muscat.